Il-Partit Nazzjonalista mhux f'pożizzjoni li jgħid jekk hux se jagħmel rapport tat-telfa wara l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu. Mistoqsi f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar, il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus saħaq li l-Partit Nazzjonalista jiddeċiedi hu jgħix lill-ġurnalisti jekk hux se jagħmel rapport tat-telfa li ġarrab il-partit taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Ma taħsibx li arroganza li ma jsirx dan? Ma taħsibx li arroganza li dan ma jsirx anke fl-interess tal-votanti nazzjonalisti? Ekku rapport kif qed tifhem inti li jkollok tnejn ta' minn nies imqabdin apposta perse biex jagħmlu rapport huma dik xi ħaġa interna tal-partit li mbagħad inkunu ngħidu nadduha jew ngħidulkom le lilkom bħala ġurnalisti. Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus dar kemm felaħ mal-lewża sabiex iwieġeb mistoqsija diretta minn One News. Skont Aġus il-Partit Nazzjonalista dejjem ħa riżultat tal-elezzjonijiet b'serjetà kbira. Il-Partit Nazzjonalista ser jkun qed jagħmel rapport jew tal-inqas analiżi tat-telfa brabta mal-aħħar elezzjoni ġenerali jew le. Grazzi ħafna Samuel, naħseb li l-Partit Nazzjonalista kif dejjem għamel dejjem ħa ir-riżultati tal-elezzjoni b'serjetà kbira. Fl-aħħar ġimgħat Bernard Grech waħħal f'kulħadd barra fih innifsu dwar il-problemi li għandu l-Partit Nazzjonalista fl-ebda mument massuma parti mir-responsabilità u saħansitra f'diskors li għamel fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara l-elezzjoni huwa spiċċajiet il-problemi li għandu l-partit u li waslu għall-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana imorru lilin mit-tmexxija tiegħu.